ġie firmat ftehim bej żewġ qaqdiet l-missjoni tagħhom ili salvaw il-ħajjiet. Ftehim ta' kollaborazzjoni bejn il-Fondazzjoni Save a Life u Life Network Malta. Inizjattiva biex tiġi mejjuna l-missjoni tal-Fondazzjoni. Kollaborazzjoni bejn żewġ qaqdiet li lan tagħhom huwa l-istess. Il-konverġenza fuq il-valur tal-ħajja. Dan il-ftehim sar bilan li jkun hemm aktar informazzjoni u edukazzjoni dwar is-suġġett u dwar il-ħidma ta' Life Network Malta, għajnuna biex tissaħħaħ il-preżenza diġitali u għajnuna fiżika. Tkellimna mad-deputat tal-Partit Nazzjonalista Claudio Grech li flimkien mal-mara tiegħu Xarmejn nieda l-Fondazzjoni Save a Life li permezz ta' dan il-ftehim issa se tkun qed lil-Life Network Malta. Dan huwa fl-opinjoni tiegħi privileġġ kbir għalina bħala fondazzjoni li l-bażi tagħha hija il-protezzjoni tal-ħajja li nipromovu l-valur tal-ħajja lix illum qed nikkontribwixxu qed ngħinu f'inizjattiva unika fl-opinjoni tagħna illi ilha issa ilha għaddejja f'pajjiżna u li jistħoq ilha kull għajnuna u kull appoġġ possibbli. Din l-inizjattiva li qed tieħu l-Fondazzjoni Life Network Malta hija inizjattiva li għantiża biex tgħin tfajliet u nisa li jkunu qed jiffaċċjaw ċertu diffikultajiet fit-tqala tagħhom biex mhux tiġġudikhom, mhux tikkundannhom, iżda biex ittihom l-appoġġ kollu neċessarju li għandhom bżonn biex tgħinhom jimxu din il-mixja illi kif rajna u stajna wkoll immissu bidejna llum tara il-kontribut enormi il-post bħal dan u fondazzjoni bħal din it-tofri. Claudio Grech saħaq li l-iktar ħaġa importanti li jintbat il-messaġġ li hawn it-tama u l-għajnuna għal kull min jiġi fi bżonn għaliex hawn ħafna nies li b'enerġija u passjoni jaħdmu favur kawża ġusta bħal din. Il-Fondazzjoni Save a Life ilha madwar 7 snin tippromuovi l-ħajja u tikkumbatti kontra diversi problemi fis-soċjetà fosthom dawk ta' droga. L-għajnuna ta' Save a Life tolqot aktar minn 1700 familja. Li jew permezz ta' dan il-ftehim issa se tkompli tikber. Dan il-ftehim kien iffirmat f'dar tan-nieqa ta' omm, dar li toffri appoġġ lin-nisa li għal xi raġuni jsibu diffikultà waqt it-tqala. Din id-dar tifforma parti minn Life Network Malta li hija mmexxija minn Mirjam Xiberras. Kull ftehim li jwassal li aħna nkunu kapaċi nilħqu iktar tfajliet bil-messaġġ tat-tama għalina hija xi ħaġa kruċjali. Aħna dik hija l-isfida tagħna li kull tfajla hemm barra, kull tfajla li qiegħda waħedha tkun taf li jekk kif kriżi ta' tqala aħna qegħdin hemm għandna l-istaff tagħna lesti biex jgħinuha. Fl-aħħar xhur il-Life Network salvaw 30 tarbija mill-abort u kienu ta' għajnuna għal aktar minn 70 familja f'pajjiżna.